Isterizmu u attak partijġan wieħed wara li uħor fil-konfront tal partit nazjonalista b'narrattiva ta' biza. Tul id-diskors tijow tal-ħat fil ħodu waqt attività laburista fil-rabat, Roberta Bela Saha il-Labor fil-gvern ta' dinji ta' il l-familji Maltin Wawċin, partikolarment l-anzjani, dan minn kejja l-gvern mux garantisġi l-pensionijiet għall-20-30 sena li ġeja. Fatta partiġjan ġan wara li Roberta Bela ħada anke kontra Lorenz Gonzi, ironikament l-uniku Prim-ministru sissa illi għazel President mill kamp oppost lil Giorgia Bela, eżempju ċar ta' politika serja u mhux partiġjana. Fir-rabat Roberta Bela nsistaw wkoll li huwa sodisfat bir-rata li l il-manifest elettorali li diversi drabi qed kontra dak -li il wiegħed huwa stess, fost l-oħrajn il-bini ta' sptar ġdid tal-kura mentali akuta u l-investiment fis-saħħa il qatt ma Fil-messagġ tiegħu qabela njora l kollox il-kriżi tal uli tal-ħajja u ul l-iskandlu tal-benefiċċji soċjali fejn esponenti tal-Gvern taw sem jħet mill-akbar skandli ta' frodi mit-taxxi tal-poplu. Apparti minn hekk injora l kollox is-sitwazzjoni fit-trasport pubbliku u l-kriżi ta' traffiku frotti id densita fil-popolazzjoni, injora anke l-appelli ta' poplu li jistħarriġ wara li uħor qed juri li l-standard of living tiegħu qiegħed jonqos. Iżda skont il-Prim Ministru dan huwa u bħal dejjem farfara fuq ċirkostanzi li l-imminnu. Xbib tijaj ħafna minn kom tkelmuni u tijdu li mmaxkinjon u sjen għalaf dal-erba snin. Abela spiċċa jfaħħar li s-sintku tal-rabat u li serġi se kontesta l-elezzjoni tal-Kunsilli Sandro Kraus. Dan minkeja li l-istess Kraus et ħabbat ma' kuzi kriminali brabta mal l-impjek fantasma illi inata me l-vintewma il-middlemen fl-assassinju ta' Defni Karwana Galizja. U minkeja itħanżir li kienet semmit l-eks deputat laburista Rozin tajjar, minkeja skandlu wieħed wara liħor u l-mijiet ta' eluf ta' l-dawk rib sew ta' laburista skonta Bela u ma' dejjem kienu għomli perfetti maħniex, affarijiet differenti, stajna milna u koll, pero dejjem konna omli,